Sarriċ tal-Eurobarometru li sar f'April wera żieda fil-fiduċja tal-Maltin fl-indipendenza tal-Qrati tal-Ġustizzja. Fil-fatt, meta mistoqsija biex jiddeskrivu l-indipendenza tal-Qrati f'Malta, 69% tal-Maltin qalu li hija tajba ħafna, filwaqt li 27% qalu li hija ħażina. Dawn iċ-ċifri jfissru li l-Maltin li żiedu l-fiduċja fil-Qrati żdiedu bi 17% fuq is-sena li għaddiet. Sarriċ ieħor din id-darba fost kumpaniji Maltin ukoll sab li kważi 70% ta' student tan-negozji jemmnu li s-sistema ġudizzjarja ta' pajjiżna hija waħda tajba. Iż-żieda fil-fiduċja fil-Qrati Maltin seħħet fis-snin li kienu dominati minn diversi każijiet li inkludew politiċi. Mill-istati membri kollha, Malta kienet il-pajjiż bl-ikbar żieda fis-sentiment pożittiv fejn tidħol l-indipendenza tal-Qrati, segwita mir-Rumanija u l-Latvja. L-aqwa ratings għas sistemi ġudizzjarji fl-Ewropa kisbuhom l-Awstrija, il-Finlandja, il-Ġermanja, il-Lussemburgu u l-Olanda. Filwaqt li ċittadini bl-inqas fiduċja fis-sistema ġudizzjarja f'pajjiżhom huma dawk fil-Kroazja, fl-Slovakkja, fil-Polonja, fil-Bulgarija u fl-Italja. B'dan tal-aħħar gawdu biss minn ftit aktar minn nofs tal-fiduċja tal-poplu tiegħu.